Jinsabu fl-aqwa tagħhom ix-xogħlijiet ta' restawr li qed isiru fuq il-faċċata tal-Oratorju tal-Qalb ta' Ġesu il-Mosta mill-ħaddiema tad-Direttorat tar-Restawri. Ix-xogħol li beda fuq wissu li għadda huwa ppjanat li jitlesta sal-aħħar ta' Mejju li ġej. Ir-restawr fuq il-faċċata tal-Oratorju huwa wieħed minn katina ta' proġetti li qed isiru diversi xogħlijiet fuqhom sabiex jitkompla il-ħarsien tal-wirt storiku fl-irħula u l-ibliet madwar pajjiżna. Il-perit responsabbli minn dan ir-restawr Adrian Bonnici spjegat lil One News aktar dwar ix-xogħol li sar. Mela, għal-kemm hawnhekk bħala xogħol bdejna fawissu li għadda, il-preparazzjonijiet bħal dokumentazzjoni anke biex nġibu l-permessi kollha neċessarji kien ilu ħafna li beda. U x-xogħol kollu kemm hu mill-bidu sal-aħħar ħajkun qed isir mid-Direttorat tar-Restawr. Fil-gwerra kienet waqgħet bomba fil-pjazza ta' quddiem l-oratorju u l-faċċata kienet saret għal xi ħsarat fil-fatt ta' għadhom jidru soġna tal-llum anke il-marki tal-ixrapnel. Bħala restawr mbagħad sar is-soltu xogħol bażiku bħal tindif anke miż-żeba u anke t-tikħil tal-fili u anke rikostruzzjoni ta' partijiet li jkunu ntilfu. Il-Ministru għall-Wirt Nazzjonali l-Artu l-Gvern Lokali Owen Bonnici saħaq li l-Gvern huwa impenjat li jkompli jwettaq bosta inizjattivi li jħarsu l-preservazzjoni, ir-restawr u r-riabilitazzjoni ta' diversi postijiet storiċi fl-irħula u l-ibliet tagħna fuq bażi regolari. Il-Ministru Bonnici tkellem magħna dwar il-viżjoni tal-Gvern b'mod holistiku fuq il-patrimonju Malti. Jiena fil-fema tiegħi il-patrimonju Malti huwa dak li jiddefinixxina bħala ġens. Mhux il-passaport jagħmlek Malti, mhux l-identity card tagħmlek Malti, imma dan il-wirt spettakolari li għandna f'diversi toroq u l-ħura li għandna obbligu li nieħdu ħsiebu nippreservaw. U għalhekk qegħdin naħdmu flimkien mal-Kunsill Lokali tagħna li nirringrazzjahom minn qalbi għax jekk hemm stakeholder li huwa attiv ħafna f'dan il-kamp huma l-Kunsill Lokali illi flimkien qed nagħmlu dan ir-restawr tant sabiħ f'dawn diversi postijiet. Preżenti għal din iż-żjara kien hemm ukoll l-Arċiprit tal-Mosta Dun Bastian Karwana, is-Sindku il-Perit Chris Grek u kunsilliera fost oħrajn.